Man dich dann Bildung. Und ich bin kollisch in der Zweile, sabi, ha? Il successo tal produzzjoni lokali Mary il mestiere gawdi l-udjenza amerikana. Dan e kif dan il-film se jkun qed jiġi miċandar fuq il-pjattaforma internazzjonali Amazer Choice li hija pjattaforma amerikana. Claire Magro, Fabio Mifsud, Annalise Mifsud, Tania Xkembri u Fiona Hawki huma l-protagonisti ta' din il-produzzjoni li huwa adattament kontemporanju bbażat fuq til viżiv li seħħ mit-sen ilu fil-kapitali ta' Malta il-Belfalletta. Wieħed mill-imħuħ wa din il-produzzjoni spjega li Marian hija storja relatata ma' violenza domestika li titwassal minn esperjenza ta' tliet nisa. Hija storja dwar relazzjoni tossika bej tfajla u ġuvni li jkunu ħbieb fi tfulithom, jikbru, jinħabbu ħafna, u mbagħad jibdew jiġu ċerta affarijiet illi ir-relazzjoni ssir vera kera. Għax il-qabba daf kif inħossni, te? Għax reċi zewġ kodba? Kom da bil-pagad diħla bil-raġel bil-tfal bil-vera ma taċċet tajt ħanini. Il-proġett immexxi minn Abigail Mallija u appoġġjat mill-Kunsil Malti għall-Arti u bbażat fuq id-dram rebbieħ tal-Premju Francis Ebejjel. Din il-produzzjoni li hija magħmula minn tliet episodi u li xxandret għall-ewwel darba fuq dan l-istazzjon qed tintwera fiċ-ċinema lokali ta' pajjiżna. The Battista spiega li din il-produzzjoni intlaqgħet tajjeb ħafna mill-pjattaforma Amerikana fej faħruha għal-motta kif ġiet irrakkontata l-istorja. U li laqgħatom kemm attenti u kemm għandu production value tajjeb u hemm din ħaġa li meta l-barranin jiltaqgħu mal-karattru tagħna, mal-lingwa tagħna, mas-sitwazzjonijiet tagħna, ma' dak li aħna l-essenza tagħna. Hija intriganti ħafna li x'għedu intom x'intom eżattament Ewropej, Southern Europe, ma dik il-lingwa qisha Qarbi, imma hemm it-Taljan fih hemm il-Franċiż u joħroġ ħafna l-karattru tal-Maltin x'inhu. U fil-ħarsa li tatni. Ħassejt il-ħemda tal-ilji li mudlama minn ajrħol. Ek kif ruħa middet rasa. B'nifsi msawwar fin-niket. Fl-axħar ċedit.